Fil-11 ta' Novembru li ġej se tkun qed issir il-mixja mal-President bris il-Malta Community Chess Fund. Fem differenza għas snin preċedenti din is-sena se tkun qed issir biss mixja li tibda fit-3 ta' nofsinhar u titlaq minn żewġ postijiet differenti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Palazz tal-President f'San Anton, il-President George Vella semma kif din il-mixja, apparti li tagħmel aċċenn fuq l-eżerċizzju fiżiku, hija avveniment ta' għaqda nazzjonali u solidarjetà fejn il-poplu Malti u Awċi jingħaqad flimkien b'ban wieħed li tingħata għajnuna lil dawk l-għaddejn minn mumenti diffiċli ta' Mart. Wieħed tifhem li l-kura tal-kanser u mill-ġurnata tal-prezzijiet tal-pinnoli tagħha splodew huma eżaġerati, u aħna sfortunatament anki n-numru qed jiżdied. U qed jiżdied għaliex għandna aktar mezzi diagnostiċi li bihom dak li jkun jindun iktar kmieni jekk għallas qed ikollu xi ħaġa. Fejn qabel il-figuri kienu ċertu ammont, iktar ma jgħaddi żmien, iktar qegħdin jiżdiedu. Mhux biss il-flus li tiġbor, imma anke l-fatt li inti taqqat il-poplu flimkien għaliex poplu Malti f'dak li jidħol ġbir ta' fondi u fejn hemm il-mart u fejn hemm għajnuna soċjali naħseb li huwa wieħed mill-aqwa fid-dinja. Imma dak ukoll irid jiġi maqgħud mhux biss ma' dan l-aspett imma anke l-aspett ta' solidarjetà. Rosemary Merċieqa minn Sport Malta spjegat kif din is-sena b'differenza għas snin preċedenti se tkun qed issir mixja li se titlaq minn żewġ postijiet differenti. Se nibdew mill-Palazz tal-Verdala, tkun okkażjoni tajba biex dak li jkun immur fl-inħawi hemm l-ambjent sabiħ ħafna. Imbagħad se timxi għal San Anton, għall Palazz tal-President ta' San Anton, u mbagħad tibqa' sejra biex tkun lesta il-mixja il-Belt Valletta quddiem il-Palazz tal-President fil-Pjazza San George. Minnaħat tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Isport Graham Bencini tkellem dwar kif din l-attività li saret parti mill-kalendarju Malti taqqas flimkien l-attività fiżika flimkien mal-element ta' solidarjetà lejn il-proxmu. Bħalma jsir kull sena kull min japplika biex jieħu sehem f'din il-mixja jingħata flok li proprju jfakkar dan l-avveniment filwaqt li se jkun provdut trasport b'xejn mill-Belt Valletta. Wieħed jista' jirreġistra permezz tas-sit elettroniku mccf.store mill-komplessi sportivi tal-Kottonera u Ħalkirkop, mill-Pixxina Nazzjonali f'Taqroq, mill-Uffiċċji tal-Malta Community Chess Fund fil-Belt Valletta u Rabat Għawdex, mill-Kitchen Garden u mill-Palazz ta' San Anton fost oħrajn.